Ir-rebbieħa tal-ewwel edizzjoni tal-Vuċi għall-Annimali Awards ġew żvelati propju ftit tal-jimilu waqt ċeremonja li ċċelebrat l-individwi u l-organizzazzjonijiet li jaħdmu għall-benessiri tal-annimali. F'kummenti ma' Net News il-preżentatriċi tal-programm Vuċi għall-Annimali Althea Grech spjegat lan wara dawn l-unuri. Din kienet l-ewwel edizzjoni ta' Vuċi għall-Annimali Awards, lan warajhom kien li dawn in-nies jaħdmu bla waqfin, l-organizzazzjonijiet ukoll jaħdmu bla waqfin u ħafna drabi ovvjament dawn jagħmluha mingħajr ma jistennew l-ebda tip ta' recognition. Allura kienet xi ħaġa li xtaqna li għalkemm huwa vera diffiċli biex tażel li ma ovvjament tagħti l-premju finali, però xtaqna li nagħtu ċerta importanza li fejn jidħlu l-annimali kollha. Kenna nominazzjonijiet minn nies li salvaw il-klib tates, nies li jitkellmu u jiġġieldu għall-annimali tal-irtieset, l-safar, il-kaċċa, l-insipu, għallu daqshekk kienet esperjenza vera sabiħa li kellna taħlit ta' nies nominazzjonijiet differenti li ġejjin minn qasam tal-annimali, però wkoll ftakarna f'annimali wkoll li mhumiex ġast il-kelb u l-qattus normali li kulħadd jiġġiela tal-jom. Fl-ewwel edizzjoni tal-Vuċi għall-Annimali Awards Fabio Spiteri ingħata l-Unsung Animal Warrior Award 2024 għad-dedikazzjoni tiegħu biex jiġbor fondi u għarfien għall-annimali abbandonati permezz tal-passjoni tiegħu għall-isports estremi. It-tieni post din il-kategorija ingħata lil Angelique Lofaro, rikonoxxuta għax-xogħol bla qiegħda tagħha ta' salvataġġ u riabilitazzjoni ta' annimali selvaġġi bħala parti minn Nature Trust Malta, kif ukoll għall-koordinazzjoni tagħha tal-isforzi għal-ħarsin tal-bejtiet tal-fkieren. Il-premju Vuċi għall-Annimali 2024 li jiċċelebra organizzazzjonijiet li jagħmlu impatt trasformattiv fuq il-benessri tal-annimali ġie ppreżentat lill-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandonati. BirdLife Malta ġiet runner-up għall-appoġġ bla waqfien tagħhom għall-konservazzjoni tal-asafar. Il-Vuċi għall-Annimali Awards ifakru x-xogħol inkredibbli li qed isir biex tinħoloq soċjetà aktar ta' kompassjoni għall-ħlejjaq kollha. Il-Vuċi għall-Annimali Awards inħolqu biex jagħtu għarfien l-individwi u organizzazzjonijiet straordinarji li jaħdmu bla qiegħda biex jippromovu u jipproteġu il-benessri tal-annimali f'Malta.